Sewa, mela minna ġina tal-pizza bil-birra, darba konna minnija imma użajnija għal-affarijiet tal-li kellmu xaħġa. Għal-ħatta ta' St. Patrick's Day kienet. Jistaj kun. U kombinat, u St. Patrick's Day. Għal-ħatta ta' St. Patrick's Day. Mela, nar il-ħat. Għal-ħatta ta' użat il-birra. Mela, għagġina tal-ħelu bil-frut. Mela, ovvjament użajnat. Il-birra, mela, nofs pakket i. Bodza e birra, basicament. E senza mazzetti, soccor o cinnamon. Nara cannella o traptate sir, il baking powder. Update nagen. Update nagen, memx għalfejt ħallu għatitla ħafna, għaxara xorta telat. Bit traptate sir u l-birra xorta ħatitla. Santom Zar inti, Santom Zar. Għadġi kbira mill Santa Zaira. Naqra ġamma li ħriċom mill-forn, ftit frott, għal-gosti ta'kom. U naqra lewis għatta zaħi. Li vinti laġina daħħalta waħida fil-forn? Iva daħħalta waħida. U malli frott fajtom il-frott, ħallu għatik saħal frott, xin kalla jidbil il-frott. Pero sa' kem kuna da sħuna, għamlu naqra ġam, jow naqra krema tal-ċokolata, ħajin ħal maħħa, un bazzidu il-frott fuq. Proset, eħi!